Il-filmati ta' dniefel li fl-aħħar jimdaru fuq il-medja soċjali daqskemm qabżu dawn l-ispeċi l-ġmil tagħhom saħru lil bosta u rew kemm il-pandemija COVID-19 u restrizzjonijiet li ġabet fuqna l-koll taw nifs lin-natura tal-madwar. Il-professur Ellen Dejdun, rettur u riċerkatur tal-ġeoxjenza, spjega li issa li l-bniedem huwa mistoħbi u l-attivitajiet tiegħu fuq barra huma limitati, ċertu kreaturi issa jistgħu joħorġu fil-miftuħ. Speċi ta' daw il-ħaxix ħażin tul il-passaġġi fil-kampanja, pereżempju, daw zidu ħafna naqas dak ix-xogħol li kien isir qabel, speċi ta' landscaping fejn kien jaqata dal-ħaxix ħażin u naqas ukoll l-użu tal-pestiċidi biex joqtlu tajjeb dal-ħaxix ħażin u dak għandu impatt pożittiv kif diġà żdiedu l-fjuri slavaġ li huma importanti għal naħallu l-insetti. Imma fl-istess ħin ukoll żdiedu dawk l-insetti li kienu jinqatlu bil-pestiċidi. Dwar il-bosta dniefel u kreaturi oħra tal-baħar li dan l-aħħar tlemħu qrib aktar mis-soltu tal-kosta, il-professur Dejdun spjega illi dan issa huwa possibbli għaliex naqas ħafna il-ħoss taħt il-baħar. Imma li jkollok numru daqshekk kbir ta' dniefel li jidħlu daqshekk viċin max-xatt, speċjalment fil-port il-kbir u fil-port ta' Marsamxet hija xi ħaġa veru raqdi. Għall-inqas torbju li nagħmlu ġol baħar pereżempju bil-magni tad-dajjes, tajjeb bil-muturi tad-dajjes and so on u anke bit-tħaffir li jsir mal-kosta u ġol baħar biex jinbnew affarijiet jew skavar tajjeb jew dredging, ħammil and so on, dak ħajkollu impatt kbir u jgerrex ħafna minn daw ċetaċi għax dak il-ħoss jibqa' jtravilja l-bogħod għal kilometri sħaħ. Il-professur spjega wkoll li issa li d-dinja ħadet dan in-nifs, ir-responsabbiltà tagħna hi illi nsostnuh. Dan nistgħu nagħmluh billi nillimitaw l-ivvjaġġar bil-karozzi u anki bl-ajruplani. L-ivvjaġġar bl-ajruplan, jiġifieri l-istess minn isifar ħafna għal xogħol li wieħed minnhom tgħid isma' hemm bżonn da safar kollu għal xogħol jiġifieri xi drabi bħalma qed nagħmlu aħna qed nitkellmu qed nikkomunikaw b'mod remot mhux face to face, ovvjament ċertu meetings fejn jistax mhux dejjem possibbli tagħmilhom remotely biex wieħed inaqqas il-carbon footprint tiegħu. Jekk dan ma nagħmluhx kapaċi naffaċċjaw kriżi oħra, dik tat-tibdil fil-klima. Fl-aħħar mill-aħħar it-tibdil fil-klima ħad tkun emerġenza kbira wkoll bħal pandemija fil-futur, tajjeb mhux fil-futur daqshekk il-bots kemm naħsbu aħna u ħajkollha impatti fuq id-dinja kollha bħalma hija l-COVID.